L-aħħar tħejjiet għal ballu tal-qamar ta' Wissu jinsabu fl-aqwa tagħhom. Dan il-ballu li se jiġi organizzat fil-ġodda tal-Palazz tal-Verdala fir-Rabat fis-sigħat li ġejjin għandu storja twila fejn diversi persuni jinaqdu flimkien f'serata sabiħa ta' ikel u divertiment f'turija ta' solidarjetà mal-Malta Community Chest Fund Foundation li tajn eluf ta' persuni matul is-sena kollha. Żorna l-post fejn it-tħejjiet ilhom nibdew ħafna qabel biex dawk li jattendu ikollhom lejl mill-isba' blifjen platti u mbejjed Maltin. Il-ballu ta' din is-sena li għalih mistennija jattendu 500 persuna u l-ħames wieħed organizzat taħt il-patroċinju tal-President tar-Repubblika George Vella. Dwar il-ballu tkellimna maċ-ċermen tal-Kumitat Organizzattiv tal-Ballu tal-Qamar ta' Wissu il-Markiż Daniel De Petri Testa Ferrata li qal li dan il-ballu ilu jsir minn żmien il-Gvernatur Ingliż. U żied jgħid li jsibu għal ġurnata li fiha ssir is-serata u li jkun l-aktar sibt qrib Qamar Kwinta biex dak li jkun igawdi d-dawl sabiħ tal-qamar fuq wieħed mill-isbaħ palazzi fil-Gżejjer Maltin. August Moonball dari kien marbut propju mal-qamar. Illum m'għadux. Dis-sena kombinazzjoni veru, dis-sena il-Qamar Kwinta kienet ftit jimilu, allura il-ballu propju jsir din is-sena fejn hemm il-Qamar Kwinta. De Petri Testa Ferrata qal li l-għażla tal-Verdala tmur pari passu maskit tal-imdina u l-madwar u żiffa ħelwa li jkun hemm f'dawn l-inħawi. Il-ballu hija parti integrali mill-attivitajiet li torganizza l-Malta Community Chest Fund Foundation u hija waħda li naħseb il-koll inħarsu lejha b'dan il-mod tradizzjonali. Il-fatt li nerġgħu ngħixu dan il-żmien ħelu fil-post fejn il-kavallieri kun jiġu għal-btala tas-sajf. Waqt li rat ħajja daw kollha involuti fl-organizzazzjoni tal-ballu tal-qamar ta' Wissu għal-ħidma tagħhom fl 5 snin, il-President Vella awgura li l-edizzjoni ta' dis-sena tkun għal darba suċċess bħalma kienu l-oħrajn. Il-President fakkar li dan l-avveniment li issa daħal sew fil-kalendarju Malti u wieħed mill-akbar avvenimenti li jsiru matul is-sena biex jinġabru fondi għal Malta Community Chest Fund Foundation.